Wara l-iskandlu li fl-aħħar jiem eżes l-istituzzjonijiet Ewropej, skandlu li fihem involuta l-MP Soċjalista Eva Kaili, il-Prim Ministru Robert Abela ħass illi kellu jkritika l-mod ta' kif ittieħdu id-deċiżjonijiet b'rabta ma' dan il-każ. U minflok faħħar il-fatt li l-Parlament aġixxa mal-ewwel għażel li jitfa' dubju fuq l-azzjonijiet immedjati li ttieħdu, dan fil-waqt illi indika l-Unjoni Ewropea għandha tibqa' qrib il-Qatar. F'kummenti li kienet jagħti fi Brussell il-PBS, Robert Abela qal li t-tmexxija tal-Parlament Ewropew kienet pronta biex tieħu id-deċiżjonijiet. Tmexxija ta' fuq nett tal-Parlament Ewropew kienet pronta li waslet għal ċertu konklużjonijiet b'rispett li għandi lejn l-istituzzjonijiet jimmissan għamelek. Robert Abela bħal donnu rrid jitfadaw l-ikra fuq it-tmexxija tal-Parlament Ewropew. Meta l-mexxija kollha l-oħra li kienu preżenti għas-summit kollha faħru bla tlaqli il-fatt li Roberta Metsola l-Parlament Ewropew aġixxew mal-ewwel. I would like to express my full support for the messages expressed by the President of the European Parliament. It's very important to fight against corruption. It's very important to fight for the democratic principles. Mal-Parlament Ewropew ripetutament naqas milli iwettaq dak is-salvagwardji biex kemm jista' jkun jimminimizza possibilità ta' każijiet bħal dawn li jseħħu. L-akkuża prinċipali f'dan il-każ hija li l-Qatar u l-Marok ippruvaw jinfluwenzaw lil politiċi jew persuni influenti fl-istituzzjonijiet Ewropej dan permezz ta' somom kbar ta' flus jew regali lussużi. Il-manuvri nkixfu wara investigazzjoni delikata li saret mill-Pulizija Federali Belġjana fi Brussell u fil-jiem li ġejjin mistennija tittieħed azzjoni fil-konfront tal-MP Soċjalista li se titressaq il-qorti. L-akkużati l-oħrajn qed jinżammu taħt arrest. Il-Prim Ministru Malti qal li f'dan il-każ wieħed irid iħalli lill istituzzjonijiet jaħdmu, iżda li ma qalx hu li l-Parlament għamel propju dan li ħalla ratu l-Pulizija jaħdmu biex waslu għar-rejds illi saru fl-aħħar jiem. Bħalissa hemm investigazzjonijiet li jinsabu għaddej mill-maġistrat inkwirenti, hemm ukoll il-proċess tal-pre-trial hearings li jinsab għaddej, u għalhekk il-prinċipju tiegħi jibqa' wieħed konsistenti f'każijiet simili illi rridu nħallu l-istituzzjonijiet jagħmlu il-ħidma tagħhom. Intant l-MP Nazzjonalista David Casa wkoll wara d-diżappunt tiegħu għal dak li qal il-Prim Ministru fejn sqar li Abela huwa l-inqas persuna li jista' jitkellem fuq il-ġlieda kontra l-korruzzjoni.